daq serba seklu u nofsilu imbena dak li kien l-aqwa sptar fil-Mediterran immexxi minn daw kim laqma bħala l-Prinċpijiet tal-Ewropa u llum f'ih konferenzi u avvenimenti oħra. F'dan l-aħħar żmien minħabba l-imxija dal il-Mediterran ingħalqet iżda tieħed opportunità biex din il-binja tingħata dawra tajba fi zjara minn ministru għat turizmu Giulia Farrugia Portelli kien spiegat li fossi diversi xollijiet ta' manutenzjoni importanti kien hemm dawk fuq l-aperturi, xoll strutturali, sistema li tuħuħ sib l-ilma ta' xita u manutenzjoni fuq il-bjut. Saru kol xoll fuq travi tal linja mux xorok fuħut minn l-uffiċini u bidlu kol numri konsuderevoli ta' gradi tal-ħadit li kontrollaw l-acċess minn zona għall oħra Fissala Republika saret manutenzjoni estensiva u ġit misbuħ mill-ġdid id-dawra tal-palk. U ġit mibdula wkoll il-medda ewlenija ta' drenaċ ti' tgħaddi minn taħt il-park prinċipali. Il-kap star tal-Mizerran Pierre Fenek saħaq li dan kien zmin opportun biex u sa jinvesti sabiex l ftuħ mil-ġdijt il-prodotto frut ikun wieħed ta' kvalita'. Għalli minkejja l-sfidi xorta baqaw ġejni it bit minn barra minn Malta sabiex jitellaw konferenzi fi' żmien li ġej. Għanna konferenzi li kanna din il-sena, li ovjamen ġew posti. -bost għal ftitċa xuri oħra ohra jew nkella saħan zidra s dihla pero aħna ottimist, għanna ottimizmu gbir li l-situazzjoni s terġa' t-ġi l normal. Il-ministru Farruġa Portelli jirrimarka l-b-sodisfazzjoni dan il titjib fil-binja se jwassal f-esperienza ħjar għal dawk li se arġaw jibdew iz-Europa Il-ħaddima kolla il-li jahdmu f'dan il-post, kolla meddu id-dajom biex aħna nkunu nistaw għaddejjin b'dik il-ħidma li normalment ma tkunx t-istassir minn back-to-back bookings il-li u deħli nissa għal-fazi eċetan taħafna minn mizuri li jissa tħabru propju mill prem ministru li muħra sen kunu nistaw niftu fazi f'din il-binja fejn sejkunem kunem attrazzjoni ġodda għal-familji mal u għawċin. Idħol fuq 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1 permetz ta' one play